il-miżuri li ħabbar l-lum il-Prim Ministru, flimkien ovvjament mal-kabinet, huma miżuri li huma tajbin ħafna, partikolarment qed inħarsu lejn pereżempju il-wage supplement li qiegħed jagħti u li kompla jestendih finalment, estendih anke għall-pensjonanti, anke għaż-żgħażagħ, u anke li ħajkun estiż anke sa Settembru li ġej. U dik hija xi ħaġa importanti għall-business, importanti wkoll ovvjament għall-ħaddiem. Għax dik hija xi ħaġa li qiegħda ssaħħaħ anke kemm l-ekonomija u kemm ovvjament il-ħaddiema u anke min qed iħaddem. Minnaħa l-oħra hemm miżuri oħrajn bħal pereżempju l-voucher li tħabbar ta' €100 fejn inti ovvjament qed tinċentiva anke l-businesses lokali li jkunu qegħdin ovvjament kienu qed ibatu matul dal-aħħar xhur u sa jkunu qegħdin jirkupraw u anke l-aspett ta' anke turiżmu intern. Ġifu importanti anke nħarsu lejn turizmu intern, issa li ovvjament it-turizmu estern b'xi mod jew ieħor ħajkun qiegħed jonqos xi ftit. Ġifi l-miżuri kollha li tħabbru, inkluż anke benefiċċji ta' taxxi, inkluż it-tnaqqis tal-fuel. Huma kollha miżuri tajbin li finalment il-Gvern ħares li għandu jkompli sussidja anke min qed jaħdem u min qed iħaddem. U dik hija xi ħaġa li bħala social partners dejjem sostnejnija u dejjem hija xi ħaġa li qegħdin narawha pożittiva.